Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Matul is-sena li għaddiet il-Bank HSBC jirrapporta profit qabel it-taxxa ta' 57,300,000 euro. Dan jirriżulta f'żieda ta' aktar minn 30 miljun euro fuq is-sena ta' qabel. L-HSBC ta' rendikont wara l-prestazzjoni finanzjarja tal-bank matul is-sena l-oħra fejn attribwixxa titjib fil-profittabilità għaż-żieda fir-rati tal-imax li qed jolew, idħul mill-assigurazzjoni u dħul ogħla mill-kummerċ, progress fuq it-tmexxija tal-ispejjeż u rkupru sinifikanti fuq self kummerċjali mhux produttiv. ċifri għas-sena 2021 juru kif anke d-depożiti tal-klijenti żdiedu b'6% għal 5,971 miljun euro fil-31 ta' Diċembru li għadda. Il-bank innota kif l-investiment kontinwu li qed jieħu qed iwassal għal aktar servizzi diġitali li jiffaċilitaw il-ħajja tal-klijenti filwaqt li jipprovdu aktar sigurtà.